Għand l-Assoċjazzjoni tal-Annimali Abbandonati, il-klieb maħqura jibqgħu jaslu bl-għexieren anke f'dawn iż-żminijiet ta' festin. Fl-aħħar sigħat għand l-AAA waslu diversi klieb miġbura mid-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali wara sekwestru. Fosthom kelb mimli feriti wara li kien ilu marbut ma' trakk u mingħajr kenil. Bil-kustilju kollha jidhru minħabba li bata l-ġuħ, issa Nathan qed jistenna l-futur tiegħu kif dwar dan il-każ u oħrajn għaddej każ fil-qorti, iżda li huwa żguru li sadattant sab l-imħabba tal-volontiera. Każ ta' George fejn sparawlu u issa mimli ċom ġew fih. Il-każ ta' il-klieb fejn ġew ikkonfiskati u kollha daħlu fi stat ħażin, kien hemm dak il-boxer li aħna semmejnieh Nathan. Il-ġrieħ li għandu tista' ddaħħalidek George ħablu li għandu. Anki dan is-sabiħ li għandi fuq ġi dan taraħxek, dan naraħ kif daħal 4 ġimgħat ilu mimli skin infection. Issa fil-fatt għaddilu kollox, kull mandu bżonn ħasla u nhar it-tlieta sejjer il-familja tiegħu. Fost l-ikbar problemi li qed twassal għal moħqrija tal-annimali hemm id-dewmien esaġerat biex il-Gvern jimplementa l-liġi u jibda jinforza kontra sidien ta' klieb li qattaw ħajjithom marbuta b'katina. Liġi għadha hemmhekk, kelb għadu jista' jintraba tal-omru u jibqa' hemmhekk sakemm imut. L-unika ħaġa jerġa' jintrabat kelb minn floku. Dan hu l-appell tagħna, jekk minn hawnhekk iridu nibdew billi nbidlu dawn il-leġijiet ta' ħruxija. Iżda minn barra monta nies li fl-aħħar jiem marru għand l-AAA fil-Marsa biex jadottaw wieħed mill-klieb li jżommu għal-volontiera kien hemm ukoll rigali ieħor tal-miliet. Chris konna fil-faġġejjin insuqu lejn is-santwarju u minn taħt għajnejna rajna xi ħaġa għaddejja laqas biss konna nafu jekk hux borz ta' żibel x'inhu, però waqafna u naraw dan il-povru kelb minn skeletru. Biex ibadnieh volontier ieħor tas-santwarju ħasija, però rnexxielna kien kważi li sbaħ Christmas present li stajna naqilgħu illi salvajna dan il-kelb u ħlisnieh minn dik id-dbatija.